story to tell. Everyone knows about it. From the Queen of England to the Hounds of Hell. And if I catch it coming back my way, I'm gonna serve it to you. And that ain't what you want to hear, but that's what I'll do. In the feeling coming from my bones, that's my tal-lum. Allura, kif svolġiet hawnhekk? Iva, bħalissa u anke l-bieraħ kien hawn daw il-Malta Schools Championships. L-idea huwa li jerġgħu jimbtu, jerġgħu jieħdu l-ħajja aktar milli kien hemm qabel daw il-kampjonati għall-iskejjel sekondarji. L-bieraħ kellna s-senior schools, ġifieri l-form 3, 4 u 5, jew inkella l-year 9, 10 and 11, u llum għandna iżżar il-middle schools il-form 1 u l-form 2. Irġa' ngħid, l-idea ta' dan l-avvenimenti li hija mibnija in conjunction bejn il-Malta Basketball Association, il-Ministeru tal-Edukazzjoni kif ukoll Sport Malta, lan huwa li jerġgħu nqajmu fuq ruhom u idealment fis-snin li ġejjin ikon aktar partiċipazzjoni. Aħna ftaħna l-invit tagħna kemm mal-iskejjel tal-istat kif ukoll tal-Knisja. L-idea hija li niqbnu fuq dak li ġara da llum u l-bieraħ sabiex għada fitada fis-snin li ġejjin ikonna aktar skej jħuddu sem u fl-aħħar mill-aħħar il-logħba tal-basketball ukoll tgawdi għax ikon aktar tfal li qed titrawmu fil-logħba tal-basketball tramite il-programm li hemm fl-iskejjel stess u tramite wkoll l-sport li jsiru mill-Malta Basketball Association li għandha żewġ programmi, waħda li tfal jiġu ġewwa ta' qali li huwa dan il-programm huwa mmexxi mill-nhar tfalzon, u mbagħad programm ieħor fejn aħna mmorru fl-iskejjel primarji kif ukoll middle school sabiex nippruvaw nagħmlu promotion għall-basketball sabiex nħajru aktar tfal jersqgħu jilloba. Ovvjament imbagħad fl-aħħar mill-aħħar kulħadd jieħu gost jikkompeti għal xi ħaġa u hekk jitlu fin-nofsa u l-kampjonati fejn l-iskejjel iġibu l-aqwa talenti tagħhom li hemm fl-iskejjel differenti u jilgħabu f'daw il-kampjonati. Però l-Malta Basketball Association tagħmel ix-xogħol tagħha wkoll għaliex l-iżgħar kategorija li hemm tal-logħob hija l-mini basket. Iva, mill-laħ ta' Malta Basketball Association jibdew mill-under 8, l-under 10, l-under 12, normalment daw jisiru nhar ta' sibt fil-għodu, fl-under 8 u 10 jisiru mixed, mbagħad fl-under 12 kien hemm boys u girls, imma ovvjament aħna dejjem nixtiequ li l-iħtal piramida kun kemm jista' jkun wiesa, għax aktar ma tkun wiesa iħtal piramida iktar hemm ċans li daw fatt naturali li aktar ma jikbru ż-żgħażagħ dejjem intilfu ż-żgħażagħ li hemm mulaw minħabba fatturi differenti, anke minħabba l-ħajja ngħixu llum. Allura iktar ma tkun wies għall-piramida iktar hemm ċans li nitilgħu meta nitilgħu l-qoċċa tal-piramida insibu aktar talenti sabiex fl-aħħar mill-aħħar min jilħaq il-qoċċa tal-piramida jispiċċa jilgħab flow il-diviżjoni kemm tan-nisa kif ukoll tal-irġiel u anki fil-tim nazzjonali li fl-aħħar mill-aħħar jirrappreżenta l-Malta fl-isfera internazzjonali. L-unit ilu mid-2006 imwaqqaf ġi mwaqqaf bejn il-Basketball Association u l-Ministeru tal-Edukazzjoni fejn hawnhekk iġibu tfal tal-iskejjel primarjament huma tal-primarja u nagħmlu attività ta' basketball. It-tfal jagħmlu ġeneralment erba' sessions biex b'hekk ħafna tfal ikollhom aċċess għal sport ieħor mhux il-futbol biss, ġifieri jiġu hawnhekk qed jilagħbu f'ambjent fejn hu speċifikament tal-basketball u wara dawn l-erba' sessions jkunu mħajrin biex jmorru ġol clubs. Allura nistgħu ngħidu li din l-attività tal-lum hija
il-kampjonati hija il-frott propju tax-xogħol li tagħmlu intom mal-primarja illi mbagħad imorru s-sekondarja. Ovvjament fil-primarja qed jieħdu ċertu basic skills fuq sports differenti, meta jmorru fis-sekondarja jibdew suppost jagħmlu affarijiet iktar skillful. Biex imbagħad fl-aħħar mill-aħħar ikun hemm daw it-tournaments biex it-tfal jisprimu ruħhom iktar waqt il-lob. Imbagħad imorru pass ieħor u naħseb jiena jitlu il-Malta Basketball Association għaliex l-aħjar players li qegħdin naraw illum u l-bieraħ nittamaw illi jidħlu jilgħbu l-logħba regolari u Malta. Ovvjament l-iskop prinċipali huwa dak li inti hekk għandek bażi kbira ta' tfal, fl-aħħar mill-aħħar ikun hemm tfal li m'hemmx percentaġġi kbar vera, imma li jkun hemm jaslu biex jidħlu fit-timijiet lokali u anke f'għada pitata f'timijiet nazzjonali.